ngħix daqs li kieku jiena bniedem li ma nemminx falla. Il-Knisja ħuti Jeżies għandha bżonn id-dinja għandha bżonn ix-xhieda tan-nisrani. Għax huwa Kristu biss li jagħti x-xhieda, li jagħti direzzjoni fejn il-bniedem jista' jġib il-paċi. Dak kollu li toffru id-dinja huwa kollu materja, huwa ħwejjeġ li wara ftit tal-ħin jispiċċaw, huma ħwejjeġ li wara jekk forsi ileqqu imma mhux kull ma jleqqu għadeb għal għajnejn il-bniedem, imma meta dak bistaħ tistendi tintebaħ li dak ma jimliex lil qalbek. Jiena laqtitni ħafna u ġalni ħafna nirrifletti din il-frażi hekk din it-talba u nagħlaq bija li jagħmel illum il-profeta Iżajja. Araw Iżajja kemm kien jaf hu min hu u l-poplu li fih qed jgħix. Imbagħad jiena għedt araw it-talba ta' Iżajja. Ja ħasra għalija mitluf jien, bniedem b'xuftejh imniċsa jien, u f'nofs poplu b'xuftejh imniċsa nammar. L-ewwel parti. Iżajja jara fid-dnub tiegħu. Imma jaraf ukoll huwa konxu wkoll li huwa jammar f'nofs poplu midneb. Mhux dejn hija s-soċjetà tagħna. Mhux kull wieħed u waħda minna għandu id-dnubiet tiegħu. Imma Iżajja mbagħad ma jaqtax qalbu. Ma jiqafx hemm igerger u maqmaq, imma jersaq lejn il-mulej u jgħid madanakollu rajt b'għajnejja lis-sultan, il-mulej tal-eżerċiti. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. U dan li nawgura l-kull wieħed u waħda minna li aħna wkoll nistgħu ngħidu din il-frażi ta' Iżajja. Rajt b'għajnejja l-mulej. U rajt b'għajnejja l-mulej ma jfissirx li nistennew xi dehra soprannaturali. Imma rajt b'għajnejja l-mulej ifisser iva, il-mulej iltqajt miegħu fil-mument tat-talb, il-mulej missejtu u ħassejt il-ħnina u l-imħabba tiegħi fil-maħfra ta' dnubieti. Il-mulej smajtu fil-kelma tiegħu li refaqetni, li għamlitni kuraġġ. Ejjew nitolbuh il-mulej li jagħtina l-grazzja li jinsibuh biex hekk inkunu qawwija biżżejjed biex inkunu xhieda ta' imħabbtu fid-dinja. Alla jieħu ħsieb tal-poplu tiegħu b'imħabba ta' missier. Jew għalhekk nitolbuh u ngħidulu ieqaf mulej mal-poplu tiegħek. Ieqaf mulej mal-poplu tiegħek. Sabiex fil-mumenti ta' diffikultà u prova il-Knisja taraf tibni u timxi dejjem fuq il-pjan ta' Alla. Nitolbu. Sabiex dak kollha li għandhom is-seta fid-dinja iħadmuha għal qadi u l-ġid tal-bnedmin ħajjieqfu l-gwerer biex kull bniedem jgħix fis-sliem. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna l-morda, għal dawk il-persuni li jduru bihom fl-isptarijiet tagħna, fid-djar tagħna, biex imqawwijin mill-preżenza ta' Kristu jarfu li l-mulej huwa dak li jimla l-qalb, li jagħti s-serħan, li jagħti t-tama, li jagħti l-faraġġ. Nitolbu. Sabiex lilna wkoll dejn l-Ewkaristija nintebħu li hija laqa vera, laqa ħajja mal-mulej Ġesu
u li tibdilna kontinwament fih. Nitolbu. Nitolbu biex il-familji tagħna bħal Verġni Marija ikunu bieb miftuħ għal preżenza ta' Alla. Nitolbu. U Alla, intant ħabbejt lid-dinja li tajt lill-ibnek il-waħdieni biex imuta għalina fuq is-salib. U rrid li Ommu Marija tieqaf ħdejh u tbati miegħu. Għati lilna wkoll li wara li nkunu sseħibna miegħu fid-tbatija ikollna sehem miegħu fil-glorja. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. B'dawn l-offerti li ġibnilek bil-ferħ kollu ta' qalbna, qaddes mulej il-qaddejja tiegħek li jirverġni mqazza tagħmel bl-eżempju tagħha u żomm taħt il-ħarsien tagħha biex huma iħarsu r-rieda tiegħek il-wedid tagħhom tal-magħmudija b'qalb sinċiera jaqdu lilek u lil ħuthom bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Infaħruk u nberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni. Hija msieħba sew fil-misteru ta' Kristu, ma tieqaf qatt nis-seluliet għall-Knisja, tħeġġiġhom bl-imħabba tagħha, tiġbidhom bl-eżempju tagħha ħajfittxu l-imħabba perfetta. Għaliex hija ġbija ta' ħajja evanġelika li bija aħna nintebħu fit-talb tagħna u nitalmu minna kif inħobbuk fuq kollox skont il-fema tagħha, nikkontemplaw bla qiegħda il-verb tiegħek skont l-ispirtu tagħha u bqalb bħal tagħha naqdu lil ħutna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam dan id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr
tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u bixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqarzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kun inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. If tu mal compera Cristo
nitolbu. Issa li tqarbilna bil-ġisem u d-dem mażis ta' ibnek, il-grazzi ta' mħabtek taqqadna fl-imkien u tatina li nkunu tassew nixbħu lill-Verġni Mqazza Marija fil-virtujiet tagħha bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ekki jew ngħidu tlieta famarijiet, ekku nofruhom għall-emigranti tagħna. Bħalissa anke f'dawn il-vakanzi tas-sajf jiġu iżuru l-familjari tagħhom diversi emigranti. Jew nitolbu għal dawk kemm li qegħdin fostna u dawk li qegħdin il-barra minn pajjiżna biex huma wkoll ikomplu iħarsu u jkunu xhieda tal-fidi tagħhom fi Kristu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.